Żagħżugħ Taljan ta' 25 sena resident il-Fgura ammetta illi din il-ġimgħa wettaq numru ta' serqiet fl-istess lokalità. Antonino D'Angelo minn Sqallija tressa l-qorti quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana akkużat illi fl-10 ta' Jannar fil-għanxija segwa bil-mixi raġel ta' 74 sena f'triq Mater Konsilji u hemm imbuttaħ darba ħafif u saraqlu l-kartira inkluż flus kontanti, credit cards u dokumenti. L-isqan ġie akkużat ukoll li l-għada 11 ta' Jannar sera 20 euro minn mara ta' 45 sena fi triq Hompex mumenti wara li ġibdet xi flus mill-ATM fejn knisja parrokjali kif ukoll il ħataf mobile minn fuq anzjana ta' 80 sena din id-darba fi triq il-Karmelitani. Aktar minn hekk, iż-żagħżugħ ġie mixli wkoll illi fl-istess jum mill-ġdid fi triq il-Karmelitani ipprova jisraq basket minn fuq anzjan ta' 74 sena. Filwaqt illi il-barran insam taħt arrest u saħa illi għandu problema ta' droga u jixtieq illi jkun mejjun sabiex jaqta' dan il-vizzju. Tant il-każ mistenni jkompli fis-7 ta' frar. Esperti barranin tal-Europol huma marbuta ma' rapport nieqes fil-każ kontra Jorgen Fenech u jridu jiġdu jippreżentaw id-dokument bħal evidenza. Ir-rapport kien ibbażat fuq data estratta minn klon tal-mobile ta' Daphne Caruana Galizja, iżda jidher illi huwa nieqes mir-rekords tal-każ kontra Fenech li jinsab akkużat kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista li seħ lura fl-2017. Esperti tal-Europol li ħolqu dan ir-rapport ippreżentaw il-kopja fiżika lil maġistrati inkwerenti f'Mejju tal-2018 iżda l-avukati ta' Fenech sostnu li m'għandhomx kopja. Maġistrat Montebello ċaħdet l-argumenti tal-prosekuturi li l-esperti tal-Europol involuti ridu l-ewwel jiksbu l-approvazzjoni qabel ma jippreżentaw ir-rapport bħala prova fil-każ. L-investigatur ewlieni, is-Supretendent Keith Arnaud, qal li żewġ esperti ma kinux disponibbli għal smieħ skedat il-ġimgħa d-dieħla.